Għexieren ta' nies ħadu l-opportunità tal-ftuħ tal-kurja u attendew biex jaraw il-wirs storiku li toffri din il-binja, xogħol li jmur lura għall-1743. Kelliema l-kurja qalu lil Net News li matul il-ġurnata tas-Sibt kienu madwar 700 persuna li żaru l-binja biex jammiraw jitalmu fuq l-istorja tal-post. Wieħed kellu l-opportunità jammira l-arkitettura barokka li ssawwar din il-binja flimkien ma' diversi opri tal-arti li jinsabu fis-sala tar-refettorju, fil-kuraturi, fis-sagristija u fil-kappella dedikata lil Madonna tal-Manresa fejn hemm ir-relikwi ta' San Kalċidonju. Iżda biex jispjegalni iżjed fuq dan, Net News kellem mas-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta Michael Paċeros fejn qal iktar xofrew matul dawn il-jumejn. Illum se niftu il-refettorju, il-kappella tal-Madonna di Manresa, ftaħna wkoll l-uffiċċju tal-Arċisqof Charles J. Scicluna u ftaħna anke l-boardroom, għandna wkoll wirjiet tal-arti, fuq għandna wirja ta' Joseph Kalleja, għandna wkoll treasure hunt ta' tfal u għandna wkoll kunċert bl-arpa u bil-kitarra f'din il-bitħa ta' hawnhekk. Il-ftuħ tal-kurja sara l-ewwel darba minħabba raġuni partikolari. Qed isiru biex ninfakru il-San Kalċidonju. Il-kappella hemm il-fdalijiet ta' San Kalċidonju propju dan il-weekend jiċċelebrat il-festa tiegħu. Il-kurja kienet magħrufa bħala Casa della Madonna di Manresa u fil-passat kienet tintuża biex wieħed jirtira mill-Belt Valletta u joqgħod jitlob fil-kwiet il barra mill-konfużjoni tal-istess belt. Kemm ilha mibnija din il-binja intużat bħala barracks tas-soldati, sptar u seminarju sabiex finalment issa qed isservi bħala l-kurja arċiveskovili sa mill-1977. Il-kurja kienet miftuħa l-familja kollha matul tmiem il-ġimgħa, diversi divertiment b'xejn bħala ċelebrazzjoni għall-festa ta' San Kalċidonju.